Importanti li dan il-gvern jibqa' jgħin lin-nies. Dan huwa prinċipju li dan il-gvern konvint fih. Stqar dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt intervista fuq l-Istazzjon 1 il-ħadd filgħodu. Fil-fatt huwa kien mistoqsi fuq diversi suġġetti fosthom il-viżjoni ekonomika l-10 snin li ġejjin li tneddiet ftit tal-ġranet ilu u li hija msawra fuq 5 prinċipji differenti fosthom l-edukazzjoni. Hawnhekk irrimarka l-importanza ta' aktar ħidma f'dan il-qasam. Fakkar f'miżura partikolari li nieda Gvern Laburista ftit tal-jiem li se tinċentiva l-apprendistat. Tal-investiment li għamilna fl-apprendistat li huwa wieħed qawwet nitkellmu kważi 3 miljun euro propju biex inti tkun tista' tagħti dik l-exposure meħtieġa lil studenti li għadhom tilajn mixin il-qudiem fil-karriera tagħhom tagħtihom l-esperjenza meħtieġa imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar ukoll li lil min ħaddem tagħtih nies li huma mimlijin b'talent b'riżorsi. Fuq l-ekonomija, il-Prim Ministru rrimarka wkoll il-ħidma tal-Gvern sabiex jipproteġi l-futur ekonomiku ta' pajjiżna. Dan f'aktar minn sena ta' pandemija li ħasdet lid-dinja u xeklet il-finanzi ta' kull pajjiż. Minkejja dan il-Prim Ministru sostna li l-Gvern dejjem baqa' ta' spalla n-negozji, dan fost oħrajn bil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika fejn fih tħabbru miżuri bħal dik ta' tnaqqis fit-taxxa tal-boll fuq xiri ta' proprjetà. Miżura li permezz tagħha kellna xhur sħaħ ta' rekord dwar ieħor ta' xiri ta' proprjetajiet u li issa reġiġi testiża. Dr. Abela spjega b'mod tanġibli l-benefiċċju ta' din il-miżura fil-waqt li saħaq kif permezz ta' din l-azzjoni f'waqta il-Gvern ipproteġa l-valur tal-proprjetà hekk kif kien hemm tnaqqis marġinali. Kelli ħabib tiegħi li qalli dak li frankajt f'taxxa investejtu fi kċina għal-post. U dak li kien se jkolli nissellef biex nixtri kċina bil-traħħis fit-taxxa li kelli stajt nixtri kċina. Da jfissru dan il-miżuri. Il-Prim Ministru fakkar ukoll fl-għajnuna li tal-Gvern lin-negozji f'dan iż-żmien ta' sfida, għajnuna li jisset narawha tissarraf f'aktar investiment minn kumpaniji stabbiliti f'pajjiżna minkejja li ninsabu f'pandemija. Qed jimxu wara l-kuraġġ tal-Gvern u li l-kuraġġ li wara l-Gvern f'daw l-aħħar xhur huma qegħdin jirkbu fuq u qegħdin jibqgħu jinvestu. Bejna waġibhom bil-kontra ngħidulhom il-Gvern qed jirkeb fuq il-kuraġġ tagħkom. U dik hija realtà. Tul id-diskussjoni il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-qasam ambjentali fosthom l-importanza li l-Gvern jassigura ekonomija ħadra u sostenibbli. Bekk aċċenna l-ħidma tal-Gvern li jaħdem biex jilħaq il-miri li stabbilixxa sabiex Malta tkun newtrali mill-emissjonijiet tal-karbonju sal-2050. Dr. Abela spjega kif il-Gvern irid jibqa' jinċentiva l-qalba favur aktar vetturi elettriċi, dan fil-waqt li jgħin inaqqas ukoll l-emissjonijiet mill-qasam tal-kostruzzjoni permezz anke tal-ħidma mill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni li twaffqet riċentament. Aċċenna wkoll għas-sitwazzjoni tal-COVID-19 bħalissa f'pajjiżna, tenna s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li r-rata ta' infezzjonijiet qed tinżamm taħt kontroll, madankollu rimarka l-importanza li nibqgħu kawti, speċjalment meta naraw pajjiżi oħra li fetħu u li bdew jaraw żieda sostanzjali fir-rata ta' infezzjonijiet. Li jkun aktar li nibqgħu nimxu b'dan il-prinċipju li passi meqjusa forsi żgħar imma wieħed li jibni fuq l-ieħor u neliminaw jew nimminimizzaw kemm jista' jkun is-sogru li jaf ikollna nreġgħu lura, dak jibqa' hemmhekk dak is-sogru. Imma rajna pajjiżi oħrajn fejn kellhom reopening plan ippjanat u kellhom jimbuttaw il-qudiem.